Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Zammit, Karwana u Zerafa. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Inti triq li twassalna għand il-Missier, Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija aħna ngħixu bik, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek Mulej ilqa' it-talb tagħna u fit-tjubitek għenna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt iżjed ma nitniżġew mit-taħsir tal-imoddi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Għad toħroġ ferra mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-Mulej, l-ispirtu tal-erf u tad-den, l-ispirtu tal-għaqal bil-qawwa, l-ispirtu tal-erf bil-biża tal-Mulej. U l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-Mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti s-sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kifra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xafteħ joqtol lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u l-ferħ liljun, daqsxejn ta' tfajjel isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien, mill-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljum bħal-gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni wanqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija il-art bl-għarfien tal-Mulej bħalma il-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-er ta' Ġesse jieqaf bħal sinjal għall-popli. Lilu ifittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien, tħaddar fihim l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihim O Alla, għati s-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bejn is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejken tiegħek ngħidu flimkien. Tħaddar fihim l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar, isalta minn baħar sa baħar u minn xmara sa tru fl-art ngħidu flimkien. Għaxu jeħles il-fqir li sejjaħlu, lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u l-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva ngħidu flimkien. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jidbir kull ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa.
Alleluja, alleluja. Ejja mulej bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek Missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min hu għaref u idden u wrejthom li ċkejknin. Iva Missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf min hu liben ħlif il-missier, anqas min hu il-missier ħlif liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxiepli u qal lilhom weħidhom: Ħenjejn l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-qari tal-lum eżies huwa dejjem maqut ma' xulxin il-qari, l-ewwel qari u l-Vanġelu, kif ukoll anke s-Salm. Hekk rajna kif l-ewwel qari il-Profeta Iżajija jgħid li għad rimja mit-zok ta' ġesse. Hawnhekk qiegħda is-simbolu kollu tagħha f'din is-siġra. Jekk taraw fil-għerq in-naħa t'isfel hemm wiċċ ta' raġel huwa ġesse. Ir-rimja li tiela minnu mija ħattajr il-Verġni Mbierka. Il-frott il-warda huwa Kristu, il-prinċep ta' sliem, kif ħabbar anke Iżajija. Għaliex? Għaliex kif rajna anke fis-Salm, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem għal dejjem. U kif tħaddan? Kif timbet il-vera ġustizzja? Kif timbet il-vera paċi? Meta ħadd ma jitkabbar wieħed fuq l-ieħor. Il-gwerer, il-ġlied huwa frott tal-egoiżmu, tas-supervja tal-bniedem. Għalhekk kif jgħidilna Iżajija u qrajna anke fis-Salm, il-mulej huwa dak li jsejjaħ lill-fqejr, li jisma' l-karba tiegħu, li jiddefendih. Ħafna drabi aħna x'nagħmlu? Nagħmlu l-kontra. Il-fqejr minnu huwa l-iskart tas-soċjetà taż-żmienna. Hekk nirraġunaw. Mentri l-fqejr iċkejknin dak li s-soċjetà twarrab huma dawk li Alla jagħżel għalih, huma dawk li Alla jiddefendi. Għalhekk fil-Vanġelu illum Ġesu jagħmel din it-talba hekk sabiħa ta' tifħir lil Alla u jgħidlu: Infaħrek Missier sejt is-sema u l-art, għax jien dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min jifhem, lil min jaħseb li huwa għaref, lil min jitkabbar, imma urejthom li ċkejknejn. U xurihom li ċkejknejn? Urihom imħabbtu. Il-bniedem fqejr iduq l-imħabba ta' Alla.
il-bniedem superf ma jsibx lill-Alla. Nispiċċa b'fatt li esperjenzajtu jien stess f'ħajti. Kont għadni Ruma u kien ikollna kull nhar ta' Tnejn u kull nhar ta' Ħamis konna nagħmlu l-ikla lill-foqra. Nhar ta' Tnejn kien ikun hemm madwar 1200 ruħ mit-3 ta' wara nofsinhar sad-9 ta' filgħaxija. Il-ħin kollu ħerġin il-platti. U kollox bl-għajnuna tal-parroċċani, b'volontarjat, bil-ħidma taż-żgħażagħ. Kemm kienet esperjenza sabiħa. U niftakar però li darba waħda ġabu bniedem bil-kemm seta' jidħol jimxi għax kien ilu kważi ġimgħa ma jiekol. U x'kien tajnieh ftit soppa sħuna. Ġie biex jirringrazzjana u għetlu m'għandekx għalfejn sabiħ. Għetlu hawnhekk kull nhar ta' Tnejn u kull nhar ta' Ħamis issib x'tiekol, ejja x'kien trid. Għetlu biss itlob għalina biex inkomplu nagħmlu dak li l-mulej jitlob minna. U niftakar kważi qisu b'ċanfira. Fetaħ idejh għamel li subaj hekk għalli kun naf li jien anke 10 ijiem biftit ilma u ħobs ngħix. Għalli imma jien ma ngħix ġurnata li fija ma nitlobx u ma nirringrazzjax lill-Alla. Dawn huma ċkejklin eżies. Tgħid aħna kapaċi nirraġunaw bħal dan ir-raġel li s-soċjetà kienet warbet, raġel rik, sinjur, mhux bl-ikel u b'dak li hu tad-dinja, imma mimli bil-preżenza ta' Alla. Jew nitolbuh il-mulej dan id-den, dan l-għarfien, li aħna nkunu kapaċi narfuh f'ħutna il-foqra. U għalhekk propju nixtieq illum infakkarkom f'dik is-siġra li hemm hemmhekk fil-ġenb tal-artar. Dik qegħdem biex nibdew impoġġu issa matul dan l-avvent oġġetti tal-ikel għal foqra u għal karità. Kif ukoll sejjer ikun hemm hemmhekk ukoll qalb li fija tistgħu tpoġġu l-offerta tagħkom għaliex fi żmien il-miliet is-Santwarju ta' Pinu sejjer joffri 100 ikla lil 100 persuna li huma fil-bżonn. Kull ikla tiswa 25 euro. Mhux bil-fors titfa' 25 euro, tista' titfa' 5 euro, 10 euro, dak li trid, ma kemm xi ħaġa sabiħa. F'dan il-miliet naħsbu tant u xi ħaġa sabiħa biex nofru rigali lill-ħbieb. Ejjew nofru rigal lill-foqra għax dawk huma il-ħbieb ta' Alla u għalhekk iridu jkunu wkoll il-ħbieb tagħna. Il-mulej Ġesu huwa l-imħallef ġust li jerfa' l-fqir u l-iċkejknin. Ejjew nitolbuh biex is-saltna tiegħu li hija saltna ta' ġustizzja u sliem tiġi fostna ngħidu għalhekk, tiġi saltnatek mulej, tiġi saltnatek mulej. Għal poplu Nisrani biex jilqa' id-don tal-Ispirtu Santu u jagħti xhieda tal-ferħ tal-miġġija ta' Kristu nitolbu. Għal dawk li huma responsabbli mill-ġustizzja u li jaħkmu fuq il-pajjiżi sabiex jaħdmu bis-serjetà
għal fqir u ma joħolqux huma stess aktar faqar frott tal-gwerer li jagħmlu iżda jaħdmu għal paċi dejjema f'kull pajjiż. Nitolbu għal kull min isofri xi inġustizzja jew iħossu imwarrab biex aħna naraw fih il-preżenza ta' Kristu, naqduh u nuruh imħabbitna. Nitolbuk biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija hija stess tistqar li l-mulej xeħed ħarstu fuq iċ-ċokon tagħha biex tgħallimna aħna wkoll ma nitkabbrux iżda nuru il-bżonn tagħna ta' Alla f'ħajjitna. Nitolbu għal familji tagħna biex fihom issaltan verament is-saltna tiegħek mulej, saltna ta' paċi u sliem, ta' mħabba u fedeltà. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. Ejja mulej, u fil-waqt li nistennew il-miġġa ta' ibnek, għatina id-don tal-ferħ għad-dejs tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek u l-qajt tal-pomli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna jent fil-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel. Fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieher il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-żerġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tasmewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tasmewiet. Għaddejs tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal:
Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mit-ġokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejk il-muħda.
Il-mulej jitfina. Jew nintabħu bil-preżenza tiegħu magħna u għalhekk minn qalbna inresqu it-tifħir tagħna lilu. Jew niċċekknu qudiemu. Jew nistqarru li verament li aħna għandna bżonnu fil-ħajja tagħna. Il-ħajja tagħna mingħajru hija ħajja bla sens. Nitolbu. Issa li ħadna dal-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sehem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bilgħaqla lis-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Siedna ngħidu tliet Ava Marijiet hekk ejjew nofruhom għal dawk il-persuni li qegħdin ibagħtu l-inġustizzja. Għalhekk ngħidu flimkien, Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Hekk nixtieq infakkarkom li bħala preparazzjoni għal festa għażiża tal-Immakolata Kunċizzjoni, il-ħamis fis-sitta ta' filgħaxija ikun hawn propju lejliet il-festa, ikun hawn velja qasira tal-Kunċizzjoni li jimbagħad titkompla bil-quddiesa tal-Fġieli fis-6:30 ta' filgħaxija. Imbagħad il-ġimgħa nhar il-festa tal-Immakolata il-quddies f'dan is-santwarju ikun hekk fis-7:30, fit-8:30 u fil-10 ta' filgħodu. Fil-għaxija imbagħad fis-6 tingħad it-talba tal-għasar u fis-6:30 il-quddiesa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.